nemmen li wasal il-moment li niġi għandkom bħala Prim Ministru. Ħallum ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-għażla fidej il-poplu se tkun fis-26 ta' Marzu li ġej. Fil-ħin li ġej se nkun qed immur għand il-President tar-Repubblika u nagħtih parir biex ixolli il-Parlament sabiex tinżamm elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu. Minn hemm bdiet kampanja pożittiva mill-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien. Mill-bidu tal-kampanja elettorali, il-Prim Ministru Robert Abela ippreżenta l-ewwel 5 proposti. Fost dawn hemm investiment ta' 700 miljun euro f'7 snin għal spazji pubbliċi fl-bliet u l-irħula Maltin u Mawġin. Fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela, dan huwa l-akbar proġett ambizzjuż fl-istorja ta' pajjiżna. Dan se jinkludi aktar parks pubbliċi, żoni pedonali f'kull lokal, mini għat-traffiku fejn possibbli, spazji ħodor miftuħa qrib kulħadd u iktar parkeġġi taħt l-art bil-ġonna fuqhom. Se nniedu wkoll skemi biex jinxtraw proprjetajiet privati fil-qalba ta' żoni urbani biex jiġu maqluba fi spazji miftuħa. U se nniedu wkoll skemi għax-xiri ta' ġonna privati biex jinfetħu għall-pubbliku. Dan huwa l-kunċett magħruf bħala Urban Green Reclamation. Ma dawn il-proposti għal futur ta' pajjiżna hemm ukoll iż-żieda fil-pensjonijiet u mediċini b'xejn għall-anzjani kollha, inqas taxxi għal ħaddiema u n-negozji u 1000 euro fis-sena għal 10 snin għal dawk li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Dawn il-proposti li tressaq quddiem il-poplu Malti Wawċi kienu milquha minn bosta fosthom ambjentalisti, l-imsieħba soċjali u anke organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ. Fl-ewwel ġimgħa ta' din il-kampanja elettorali, it-tmexxija tal-Partit Laburista iltaqet man-nies u n-negozji fil-lokalitajiet. Spikkat ukoll il-preżenza tan-nies taħt it-tienet fl-attivitajiet tal-Partit Laburista man-nies fil-lokalitajiet. F'nofs il-ġimgħa, il-Prim Ministru kellu jħalli l-attivitajiet politiċi f'pajjiżna fejn qiegħda l-interess nazzjonali u mar Brussell għal summit tal-Kunsill Ewropew Speċjali li tlaqqa b'urġenza wara l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela qal kif il-Gvern qed jagħti garanzija li l-prezzijiet tal-enerġija u tal-materja prima ma jiżdidux jiġri x'jiġri. Il-ġimgħa fil-għaxija il-mexxej Laburista ħabbar li gvern ġdid Laburista se jkun qiegħed iżid l-istipendi bi 15%. Tnediet ukoll il-kampanja taż-żgħażagħ Laburisti Together We Are. Il-Partit Laburista kien ukoll ma' Lawċin, hekk kif is-Sibt il-Prim Ministru Robert Abela indirizza Lawċin. Hawnhekk Dr. Abela ħabbar kif taħt Gvern Laburista ġdid l-inċentivi għan-negozji Lawċin se jkunu b'10% iżjed.